Priġunier fil-ħabs ta' Kordin instab f'pussess ta' mobile wara li tella selfie fuq Facebook. Il-ġurnal The Times of Malta qal li dan il-priġunier ħoloq profil fals fuq Facebook fejn bat numru ta' friend requests fuq Facebook lil gwardjani tal-ħabs. Il-pulizija investigaw il-każ u mistennija tressa lil priġunier il-qorti. Kif dan tal-aħħar qiegħed iqatta sentenza l-ħabs wara li kien instab ħati f'każ ta' droga. Wara li l-priġunier inqabad li kien tella dan ir-ritratt fuq il-medja soċjali u għamlu rejd fiċ-ċella fejn jidher il-priġunier mal-ewwel ammetta li kellu profil fals. Madankollu l-priġunier ċaħad li hu kellu mobile u li hu jinsab dejjem pass qabilhom. Iżda fit-tfittxija stess instab mobile fiċ-ċella li kien mistoħbi fil-wiċċ ta' biċċa amara li l-priġunier kien ineħħi biex ikun jista' juża l-mobile. Din il-ġimgħa fil-Parlament wara li saru mistoqsijiet mill-membru parlamentari nazzjonalista Beppe Fenekadami lill-Ministru tal-Intern Michael Farrugia fejn sar magħruf li mill-2013 sal-lum instabu total ta' 150 mobile fil-ħabs ta' Kordin. Fost affarijiet li instabu fiċ-ċeler tal-ħabs kien hemm anke chargers, pendrives, batteries u internet keys.